Erba' irġiel Maltin li għandhom bej is-36 u s-46 sena ġew arrestati mill-Pulizija wara operazzjoni suċċess fil-Port Kieles. F'din l-operazzjoni l-Pulizija ikkonfiskat 146 kilogramma ta' droga, aktarx kokaina li kienet destinata għas-suq lokali. Fis-stqarrija ntqal li waqt spezzjonijiet li l-Pulizija kienet qed tagħmel it-tlieta fil-Port Kieles bl-assistenza l-uffiċjali tas-sigurtà tal-post twaqqaf trailer li kien ħiereġ mill-Port Kieles għal ħabta s-satejn neqsin 20 ta' nofsinhar. Dan bħala parti minn investigazzjonijiet brabta ma' importazzjoni ta' droga f'pajjiżna. Wara spezzjoni li saret fil-kabina instabu 105 kg ta' droga moħbin wara is-sit tax-xufier u l-passiġġier. Aktar tfittxijiet fil-kontejner waslu għal sejba ta' 41 kg oħra ta' kokaina. Bekk instabu total ta' 146 kg droga valur fit-triq li jlaħħaq l-20 miljun euro. Jidher li droga li oriġinat mill-Ekwador kienet destinata biex tinbieħ fis-suq lokali. Minn barra x-xufier u l-passiġġier ta' trailer, it-tnejn li huma b'Burdnara ġew arrestati wkoll żewġ ħaddiema tal-Port Kieles. Brabta ma' dan il-każ infetħet inkjesta maġistrat Ian Farrugia waqt l-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin.